Nilqawkom lura magħna u grazzi li qegħdin issegwu l-programm Lifestyle and Co. Sezzjoni li naf li tkun qegħdin tistennew kull nhar ta' tlieta hija sezzjoni fejn magħna jkollna lil Mattejus Grazzo kif inti Mattejus. Tajjeb ħafna sabdiet is-sajf, mhux beda s-sajf propja ma temp ta' s-sajf jiġifieri. Inna dejjem naqrab bih. Titwal is-sija u dik sabiħa wisq għalija. Differenza tagħmel u dik is-sija. Jiena nħossni enerġetiku eżatt, ixu nħossni li anka jekk ma nlestix kollox filgħodu, dak li beda jidlam ta' fejn tibda il-marelli isu dalwaqt ħammur norqod. Dik id-daqxej sija żejda issa tgħinek il-tajt Propju llum Mattejus ħankunu qegħdin nitkellmu ħatkun sezzjoni iktar immirata għan-nisa tqal. Dik kienet anke waħda mis-suġġerimenti li rċevejna minn għandkom it-telespettaturi fejn intom issuġġerejtuna kif tista' iżżomm figura aktar pulita anke waqt it-tqala. Żgur li ħafna minna smajna kemm fl-antik u ukoll anke fil-preżent li jkun hemm nies li jgħidulek isma' issa tittikol għal tnejn. Ovvjament tittikol għalik u tittikol għat-tarbija, però anke minn studji li sabu li din kienet idea żbaljata u vera. Ħafna drabi Brian, anzi l-iskuża kienet tkun li jista' jien nista' nikol kemm irrid għax il-baby miskin tittitima ġifieri dak kollu li jiena titissostnieħu. U vera titissostnieħ, ġifieri aħna ma nistgħux ngħidu isma' jiena ħanagħmel xi dieta biex nitlef ix-xaħam waqt li jiena pregnant għax hemmhekk anke lill-baby l-iżvilupp tiegħu bażikament ħadd tagħmel ħsara. Però studji juru li diment li ma tkunx pregnancy komplikata fejn hemmhekk bħal dejjem kif ngħidu it-tabib jew inkella l-professur li jkun qed jarak u jieħu ħsiebek jirrakkomandalek mod ieħor, b'mod ġenerali sabu li l-mara komuni kull m'għandha bżonn pressa poco iktar milli tkun qed tikol qabel huwa 300 kalorija. Issa 300 kalorija maħniex qed nitkellmu fuq xi żewġ tikli kbar ta' Brian, anzi, jiġifieri 300 kalorija pjuttost hija ikla moderata oħra over and above iktar minn dak li inti kont qed tiekol sa qabel forsi ma kellek il-pregnancy. Issa. Ħafna wkoll jgħidu issa l-mument perfett biex jekk jiena kont dejjem nagħmel l-exercise istandi l-iskuża perfetta għax minħabba l-bejba ħajkolli noqgħod iktar tranquilla. Toqgħod iktar tranquilla mod titgħażżen mod ieħor għax fil-verità sabu li anke l-iżvilupp tal-baby jekk l-om tibqa' attiva, jekk l-om tibqa' tagħmel ċertu eżerċizzju, forsi mhux bl-istess intensità li kienet tagħmel qabel, ħajjejn mhux biss lila biex iżżomm dik il-figura sabiħa imma wkoll ħatejn lit-tifel biex iħossu u anke jibda kif qed ngħidu jikber b'mod aħjar. Iskanta jgħidu li anke mbagħad fil-ħlas ukoll. Anke fil-ħlas prosid jiġifieri għax inti tkun saħħaħ ċertu muskoli li qed jgħinuk waqt il-proġett tal-ħlas u anke wara ġifieri dit tajba il-benefiċċji li inti tal-exercise li kont qed tagħmel waqt li inti tqila ħatibqa' tużhom iktar tard, diment li ma taqafx iktar tard, imma kif ngħidu għax what you don't use kif jgħidu l-Ingliżi you lose. Ġifieri dik hija xi ħaġa li mhux tgħid isma' la trenjat waqt il-pregnancy ħanibqa' ngawdi l-vantaġġi dejjem, però fost il-vantaġġi kbar ta' min jibqa' jagħmel ċertu eżerċizzju waqt itqala insibu ċirkulazzjoni tad-demm, il-posture tal-mara, insibu wkoll il-moods għaliex ħafna nisa jbagħtu minn diversi mood swings, mela aħna għaliex għanna inbatu meta nistgħu nagħmlu affarijiet biex insostnu ruħha wkoll. Miskin min jgħix miegħek, mela jekk ngħidu pereżempju il-mara għandha raġel li dax jiġi mix-xogħol pereżempju mara pregnancy dur biha jagħmel. Aħseb wara anke għalih kemm ħadd tkun itqal il-ħajja jekk il-mara iżdied il-pace. Għax din inqas ħadkun mobbli, inqas ħajkollha enerġija, eċetera, eċetera. Mela jekk xejn, jekk mhux għalik u għall-inqas għat-tarbija li għandek ġożaqek għamilha raġel. Jiena hekk iħobb ngħidilha, ġifieri mhux li tintela. U tiskanta Mattejus ikun hemm min anke forsi jserraħ ftit moħħu li jgħidlek wi issa żmien tal-tqal issa nikol kull ma jiġi quddiem għajnejja mbagħad l-eżerċizzju nagħmel id-dieta u l-eżerċizzju wara. Però forsi ftit anke jirrealizzaw li anke wara mbagħad wara l-ħlas. Ovvjament ħajkun hemm ikollok it-tarbija u l-ħin għalik ovvjament dejjem ħajibqa' dik oħra wkoll. Ħajonqos. U qed fakkarni f'xi ħaġa fuq skala ħafna iżgħar anke min ikun se jibda xi programm ta' fat loss. Jgħiduli pereżempju issa l-aħħar sibtu ħadd niekol kull ma jfettilli għax imbagħad mit-tnejn dieta. Jarawha hekk qisu ħajibdew xi kastik mit-tnejn ta' fil-verità il-propja ħajja l-ħajja aħjar minn qatt qabel ħatibda mit-tnejn. U x'jiġri? Inti dak li tellajt anke f'dak il-weekend titniżlu. Jiġifieri għalfejn għandek literalment tagħmel sabotaġġ fuqek innifsek illi inti titlef il-pis li kellek plasta dak il-weekend. Aħseb wara jekk flok weekend ikollna 9 xhur. 9 xhur ta' pis żejjed, il-marelli. Mela ġismi jiena mhux biss ġi streċċjat bit-tarbija imma komplejt inżid ix-xaħam żejjed u baqa' jagħmel li ħsara.
Jiġifieri jekk xejn, jekk għall-baby tiegħek inti mhux qed tagħmel ċertu effort, mhux qed toqgħod attenta x'ħadd iekol u mhux qed toqgħod attenta x'eżerċizzju tagħmel, jekk xejn għall-inqas għamlu għal żaqek biex kemm jista' jkun tibqa' pulita inti, mhux imbagħad ħafna panik u x'ħan nagħmel biex inneħħiek u ħammur dak it-trattament ta' malaj u ħammur għand dawk għaxweduni li fi 3 ijiem ħadd inżel żaqq u dal-ħafna estremitajiet illi jispiċċaw batlulna l-bowt u jimlewna bin-nervi għax frustrazzjoni għara x'għamil bidja, eċetera, eċetera. Mela, vantaġġ ieħor tal dak li jkun jibqa' attiv huwa illi anke tal-madwar ħadd tagħmilhom kuraġġ inti, jiġifieri din hija xi ħaġa indiretta. Imma immaġina r-raġel tiegħek pereżempju jgħid naqra l-mara anke pregnant qed tmur il-ġim. Qed toqgħod attent, right? Iwa anke pregnant qed toqgħod attent għax tiekol. Tabla ma trid. Ir-raġel ħajt u jiena kull m'għandi biex impoġġuha hekk huwa x-xogħol u nsib skuża x'm'għandix ħin. U nsib skuża għax għajjien. U daw tiskanta kemm ħallhom tiġi influenzat, u vera. Kemm tiġi influenzat, jiġifieri din mara li hija pregnant għandha dal-poter kollu. Mhux biss fuqha u fuq it-tarbija tagħha ma anke fuq in-nies tal-madwar. U dak awtomatikament ħajkontribwixxi biex anke relazzjoni mar-raġel ħad tkun aħjar naturalment. L-influenza tiegħu ħad tkun aħjar ukoll, mela kull min imiss miegħek inti ħadd tispirah biex jieħu pass il qudiem għax hekk tista' tagħmilha inti bil-baby b'kollox, aħseb għal kemm jistgħu jagħmluha huma, ġifieri il-benefiċċji huma kbar ħafna. Ġifieri aħna serħu ras it-telespettaturi li mara li hija tqila l-eżerċizzju tista' tibqa' tagħmel l-eżerċizzju, ovvjament huwa importanti li inti titkellem ma' xatt professjonali biex ikun jista' jtik anke tip ta' training li jkun adattat għalik dik hija importanti ħafna xogħol jaħel l-eżerċizzju huwa importanti però tittoqgħod attent ukoll anke li dak li qed tagħmel jotta li ku anka għal dik il-tarbija li għax speċaw nagħmlu ktar ħsara mill-liġi. Jiena ħobb ngħidilhom hekk, il-ħsara ma ssirx biss jekk l-om tkun tpejjeb u tixrob waqt titqala li nafu kemm hu ħażin, imma anke jekk il-mara letteralment tintelaq. Mela ġisem għażien mhux ħajproduċi xi riżultati sbieħ daqs kemm nixtieqhom bla dubju ta' xejn, ġifieri ħussib dik it-tarbija ejna tiżviluppa anke waqt li għadha ġo fik għax l-iktar li għandek kontroll fuqha dik it-tarbija u għam taqda ġo fik, mux meta mbagħad toħroġ. U ħajja tagħha, ġifieri dak l-aqwa ċans li għandek. Ekku, Matteus, grazzi ħafna tal-kont magħna sezzjoni ferm interessanti speċjalment anke għal dawk in-nisa li forsi qegħdin jistennew si tarbija. Grazzi ħafna Matteus, appuntamenti għal flimkien ikun anke għal ġimgħa d-dieħla. Minn hawnhekk ħammorru għal waqfa qasira ta' ftit sekondi mbagħad mill-ewwel ħadsibuni fil-kċina fejn hemmhekk flimkien ma' Lea ħanaddu l-aħħar ftit mumenti fil-kumpanija ta' xulxin.